Ngħaddi l-kelma lill-Onorevoli Adrian Delija wara ngħaddija lil Mario Vassallo. Mbagħad inkom. Grazzi. L-ewwel nixtieq nifraħlek Edwin għax ħafna illi kienu fil-politika fil-mument illi ma jiġux eletti fil-Parlament qishom daqqa waħda inbidlet il-karatteristika tagħhom ta' politiċi. Allura politiċi ma baqgħux sempliċement qisu d-definizzjoni ta' politiku tkun dik biss illi qiegħed fuq is-siġġu l-aħdar. U allura nixtieq nirringrazzjak irrispettivament dwar li ma kawża tkun qed timbotta, imma naħseb hekk taqdi dmirek ta' politiku lil barra l-Parlament u naħseb li hija xi ħaġa pjuttost rari u ta' min ifaħħarha. Ħanibda billi nagħmel naqra kjarifikazzjonijiet għal ma rridx ngħid biżinformazzjoni, ma ċertament nuqqas ta' informazzjoni li ngħatat fil-pubbliku u allura inti aċċennajtilna li nippernjaw l-argumenti tagħna fuq il-frażi tal-onestà politika jew il-politiku onest. Jien ma tantx nieħu pjaċir insemmi persuni, imma nitkellem fuq il-prinċipju rather milli fuq il-persuna. Ħanibda b'dak li qed inti lil mid-debate li naf li qed tirreferi għalih. Fejn dawk illi ħadu pożizzjoni mod jissejħu progressivi u l-oħrajn le. Issa minnu progressiv fit-tifsira hi illi ma jkunx marbut mill-madma ta' dak li dejjem kien u ċoħe tal-bieraħ u tal-illum imma biex iseħħ il-progress irid jimbraċċa embraces dawk illi huma l-affarijiet il-ġodda imma illi waslu għall-iżvilupp tal-bniedem u tal-ħajja madwar. U allura jekk aħna progressivi u rridu nagħtu iktar drittijiet l-anzjani jibqgħu jaħdmu. L-anzjani li jibqgħu ikollhom metodi anke permezz l-għajnuna ta' teknoloġija li jgawdu l-ħajja aħjar. Il-nies deskritti bħala b'diżabilità jiena nippreferi dejjem nuża il-nomer b'abiltajiet illi huma mhux skoperti, u allura abiltajiet differenti, illi kollhom aċċess ħajja iktar miftuħa mifruxa b'orizzonti jusa u allura hemmhekk nifhimha. U allura li tkun progressiv għal kulħadd ta' kull età ħlief illi t-teknoloġija l-mediċina ix-xjenza ma tapplikaħiex għal ħajja li tkun għadha ma tweditx. U allura ma tassistiex biex tgħix. U allura ma żidiliex il-possibiltajiet illi tipprogressa fil-ħajja. Kif jista' jkollok xi ħadd progressiv illi jwaqqaf il-progress l-iżvilupp ta' xi ħadd illi għadu fi-stat embrioniku. Xi ħadd li nifhemni. Lili, ħalli nibda nifhem u mbagħad forsi nibda nfhem l-aħħar. Kif xaħat huwa progressiv, rridu waqaf il-progress tal-iżvilupp ta' mela dik fuq the myth ta' min jgħid li huwa progressiv. U li allura ma jittollerax il-min għandu għax jiena alla ġejt nitkellem hawnhekk fuq snedina tal-ħabib tiegħi. Sa konna fl-istess partit. Stajna ma konniex fl-istess partit. Stajt ġejt hawn biex nitkellem u ngħidlek ma nabiex. Imma l-fatt biss li ġejt nitkellem hawn jien ġejt diskret bħala insensittiv. Għax ġejt, nitkellem hawn. Ma importax. Nippreferi nkun insensittiv u jekk jirnexxieli insalva ħajja waħda ngħix mal-kuxjenza tiegħi milli ma jgħidunix sensittiv imma nkun kompliċi fin-nuqqas tal-progress tal-iżvilupp ta' embriju. Tieni waħda. It-tielet. U fuq din naħseb ma nafx intom x'fimtu, ma nagħmel aċċenna anke dak li qed inti, għax inti semmejtu ġustament u sta nitkellem fuqha. Illi ma aħna naħsbu li aħna li nażlu min jgħix u min imut. Għax qisu id-disonestà politika irnexxiela s'issa tbellaħħa li kulħadd.
illi b'dawn it-testijiet fuq l-embryon inkunu għax test li tifli, għax test li tażel, li timmarka, inkunu qed naslu min jgħix u min imut. Dak ħażin fih innifsu u jkun qed jiftaħ mhux tieqa jew ibexxaq bieb, imma jkun qed jiftaħ beraħ il-lob mal-ġenetika tal-kompożizzjoni ta' minn aħna u kif in-natura tridna. Mela dak ħażin fih innifsu. Però mhux hekk biss, u hawnhekk fundamentalment fejn jien issa in-numri għalija u pjaċir tagħmilhom jekk tkun qed tilab il-karti jew għandek elezzjoni jew issegwi l-futbol. Imma jkunux tlieta fil-Parlament u jkunx wieħed jew jkunx wieħed minn elf illi inti qed taċċetta li t-test innifsu mhux jażel qiegħed in 20% of the cases jeqret it-test innifsu. Il-politiċi illi ma jkunux onesti ġenuna naħsbu illi bit-test qed tażel biss. Mhux vera? f'20% tal-każi, ċoe jekk inti għandek 5 embrjuni, wieħed minnhom numerikament, by data, by science, by probability, ħajjiġi id-terminat il-progress tiegħu. Bil-Malti, ħarotlu. Mhux hekk? Għal ma rridux nażlu l-kliem u l-aġġettivi sbieħ biex niddiskrivu xi ħaġa li twaqqaf il-ħajja bħala mewt. Mela għandek xi ħadd fuq life support system. U mort fejtlu l-switch. Fil-gazzetta l-għada ma jgħidux li kien wieħed tafa' switch, sa? Mela tafa' switch, għatlu. Jekk inti l-intervent li għamilt qed iwassal għat-terminazzjoni tal-iżvilupp tal-embryo, allura hemmhekk itterminajt il-ħajja ta' dak l-embryo. Mela dik hija miżinformazzjoni mhux koinċidentali, imma bil-ħsieb ta' politiċi illi jridu jingannaw. Mela min jgħid illi għax ivvota kontra din il-leġislazzjoni huwa pro-life, ma tistax xi ħadd jieħu għalih għax jgħid allura aħna li favur anti-life. Jekk issaqsi kieku tista' il-dak l-embryon li it-terminajt l-ħajja tiegħu li pro-life. Għalih ċertament li biddix u laqas pro-choice. Għax il-pro-choice jibbaża jissostni ir-rigorozità tal-ħsieb tal-loġika fuq il-fatt li dik l-għażla qed tagħmilha fuq innifsek. Mhux fuq ħadd ieħor. Jiena nażel li naħdem. U nibgħat lilek tażaq. Jiena nażel isiefer. U ngħid lilek mur fil-Malten. Jiena nażel illi nirtira. U ngħid lilek biex tirtira u ma nibqax nagħla l-flus li konna qabel. Il-choice għandha tiġi rispettata fil-parametri ta' jekk inti u xed taffettwa lill-oħrajn u f'dan il-każ mhux taffettwahom biss bħal meta għandek dritt li titkellem imma m'għandekx id-dritt li tweġġa'. Biklimek għandek id-dritt lis-suq imma m'għandekx id-dritt lis-suq bil-240 km fis-siegħa u tittermina s-sewqan għad-dirittura l-ħajja ta' oħrajn. Mela allura l-għażla tista' ssir dejjem il-persuna mill-individwu sakemm ma tikkalpestax dik il-choice il-ħajja tiegħu. Allura l-embryo m'għandux choice x'jagħmel. Allura niġu bil-fors għal naħseb miżinformazzjoni oħra illi b'xi mod jew ieħor nipprovaw nfehmu jew nuru illi din hija l-avvanz tat-teknoloġija u allura min ivvota kontra din il-liġi politiku min rid isejjaħlu onest u min le. Huwa
kontra l-IVF. Dik mhix onesta politika. Mhijiex onesta politika. Jiena favur l-IVF. Jien favur li tintuża x-xjenza, l-mediċina, t-teknoloġija, l-avvanzi kollha biex min ma jistax ikollu it-tfal b'mod naturali tingħatalu l-għajnuna. Jekk ikun hemm progress fix-xjenza, jekk ikun hemm avvanzi fit-teknoloġija u fil-mediċina, il-gvern għandu jsostni, jissussidja, jħallas minn kollox. Sakemm imma sakemm ma tkunx qed tikkalpesta il-ħajja ta' tieħu. Mela biex aħna nbezzaw, biex aħna nitfaw jisom xi trikloditi il-dawk illi qed jgħidu isma' jien bl-ikbar onesta naqbel illi kulħadd għandu jkollu l-istess opportunità. Sejna li konna nitkellmu fuq equal opportunities. Ta' min? Ta' min kapaċi jgħajjat bħali? Jew jitkellem bħalek? Jew jolli jdeħ u jistorbja? U dak li ma jistax jitkellem. Dak m'għandux equal opportunity. Mela allura dak huwa ngan politiku ieħor min jgħid illi jien u oħrajn bħali ħbib tiegħi u ċertament illi kien hemm ħafna iktar illi verament jemnu illi m'għandix tintuża din it-tip ta' intervent għax dik hija dik illi dan mhuwiex test full stop, dan huwa intervent. Intervent li wassal għal mewt f'20% tal-kazzi. Ma jfissirx illi huwa kontra l-IVF għadu. Anzi, min irid illi kollu it-tfal, min irid illi irabbi għandu jkollu l-għajnuniet kollha imma hija fin-natura tal-bniedem, partikolarment jekk inti trid illi kollok it-tfal, imbagħad minn tiegħek stess ma taqridx il-possibilità li dik il-ħajja tiżviluppa. Biex nipprova ma nġebbiċu u m'għandhomx. Ifisser xiex ta' kollu, ifisser illi għandna liġi bħalissa fil-Parlament, mhux il-liġi tal-IVF, imma l-emendi li saru illi fl-opinjoni tiegħi u din jiena minuta tkellim fil-Parlament. Minuta biss. U f'dik il-minuta qed nagħmlu liġi tal-IVF, emenda tal-liġi tal-IVF illi tmur kontra l-Embryo Protection Act. Inna ngħidu, inwersu u nifirħu bl-Embryo Protection Act. Jista' xi ħadd tifhemni għax qed imbagħad biex tifhem għadin. Kif hemm 5 embryoni u dak il-wieħed mhux dawk li niskartaw dak il-wieħed li neqirduh waqt it-test. Liema Embryo Protection Act jista' jinfoka. M'għandux min jitkellem għalih. Ħa nitkellem għalih. Għax inti għad titkellem u għajt li ma organizzazzjoni tirrappreżenta. Min ix jagħtaw biex nirrappreżenta partit illum. Jagħtaw biex nitkellem għal dak il-wieħed minn 5. Għal dak li ma jistax miskin jitkellem u mhux sa jitkellem qatt. U jixtieq jgħidilna hemm embryo protection, tridu tipproteġu lili. Għalfejn ma nipproteġux. Mela allura, hemm mistoqsija waħda biss illi rridu wiġbu. Waħda. Meta tibda il-ħajja. Biss. Issa jekk jiġi xi ħadd jgħid isma'. Jien. Issa hemm professuri tal-etika tat-teoloġija ta' ħafna. Illi jgħidulek illi inti x'ħin m'għandekx iktar argumenti xi ġib għax din l-opinjoni tiegħi. Il-profs Mifsud Bonnici, ġewġu għalla fillu kien jgħidilna doksa. U x'kien tipprova tbena ħodajlu din l-opinjoni tiegħi kien jinżel għalina. Jisu għajkla kien jinżel għalina. Doksa. Għax faċli. M'għandekx argument x'tagħmel u tistaħba l-opinjoni tiegħi. U ma tkun qed tagħmel sens ta' xejn. Imma min jemmen xjentifikament ta' xi raġuni jew oħra illi l-ħajja ma tibdiex mal-konċepiment. Allura jista' jagħmel argumenti illi jgħid mela allura dak l-embryo m'hemmx ħajja. Warped that argument. Jekk ma jemminx illi m'hemmx ħajja ma bdietx, allura
b'xi mod irid nipprova nirrispetta. Ma narġa' nuża l-kelma li ma nixtieqx nuża l-opinjoni ta' min jgħidlek. Però kemm jien tranquill biex ngħid lil min jiddikjara, mhux fuq il-politiċi onesti titkellem. Min jiddikjara bla tlaqliq li jien favur il-ħajja mill-konċepiment sa tmiem naturali tagħha. Jiena naqbel kont mallemek, kont ngħidlek, mill-ewwel ġurnata li dħalt fil-politika kont dejjem pubblikament nisqarrek u hekk ħanibqa' nisqar. U jistgħu mhux assedju semmejt il-ti. U jiġu argumenti u teddit u tajjir li kelli personalment fuq il-familja tiegħi. Iktar nibqa' nemmen u nissaħħaħ f'dak illi qed nipprova nispjega għalfejn. Għax hekk you stand for nothing. Ħadd mhux se jgħidlek Edwin. Ħadd mhux se jgħidlek xejn. Ħadd mhux se jgħidlek għasek. Imma jekk inti temmen bil-perseveranza u l-konvinzjoni morali ta' twemmin tiegħek, allora hemmhekk tistenna li jiġu l-attakki. Però allura mhux biex nattakka, imma biex insaqsi, mhux b'mod umli. Lil dawk biss illi jemnu li l-ħajja tibda mill-konċepiment. Allura dak l-embrjon huwa ħajja bil-fors, il-loġika hekk tiddetta. Aristotli għallem illi jekk inti għandek premessa u mbagħad għandek ħsieb, il-konklużjoni ma tistax tażel kif tvarja. Jekk inti timxi mad-dettami tal-loġika, mela jekk inti temmen li l-ħajja tibda mill-konċepiment, qatt ma tista' tgħid illi inti favur il-ħajja fil-mument li tażel li tittermina il-progress ta' dak l-embriju.